L-esperti jsostnu li vapur b'ħażna ta' LNG barra l-port ta' Marsaxlokk ikun suġġett għal riski li għandhom ikunu evitati. Fost oħrajn dan jirriżulta minn Environment Impact Statement li tressaq quddiem l-Awtorità Maltija għall-Ambjent u l-Ippjanar. L-IAS jgħid li qabel ittieħdet id-deċiżjoni li l-vapur bil-ħażna tal-LNG ikun fil-port ta' Marsaxlokk kien eżaminat il-ħsieb li dan ikun ankrat barra l-port. Iżda l-IAS jgħid li l-vapur barra l-port ta' Marsaxlokk ikun suġġett tal-kundizzjonijiet tat-temp qawwija u dan joħloq pressjoni mhux mixtieqa fuq il-vapur. Xi ħaġa li qabel magħha Paul Cardona, espert marittimu u inġinier li ma kienx involut fl-istudji marbuta ma' dan il-proġett. Il-vapur barra ħajkun espost għal ħafna aktar periklu milli hu ġewwa. Għax barra qiegħed espost għall-elementi totali. Jirriżulta li barra l-port il-vapur ikun jeħtieġ ukoll baħar meqjus bħala baxx, baħar li mhux faċli ssibu f'pajjiżna. Iktar minn hekk l-IAS samlita ċara li kieku jkollhom isiru s-sistemi meħtieġa bil-għan li jakkomodaw vapur bil-ħażna barra l-port din tkun ta' ostaklu għall-industrija tad-tbaħħir. Il-baħar qawwi barra l-port joħloq diffikultà wkoll biex il-vapur jirċievi l-fuel. Intant f'dissett Paul Cardona tkellem ukoll dwar it-tankijiet fuq il-vapur u s-sigurtà. Daw it-tankijiet huma mibnijin state of the art u ma jiġrilhomx. Issa, il-vapur, għax hawn ħafna biża tal-vapur. Għandek żewġ affarijiet. Il-vapur kif inhu mibni, it-tankijiet fuq il-vapur, inti għandek it-tank ta' ġewwa li magħmul minn high nickel steel u b'saħħtu ħafna. Għandek sitpiedi insulation, thermal insulation madwaru, għax inti da żommu temperatura baxxa ħafna, u mbagħad għandek iċ-ċilindru fuq barra. Ġifieri inti għandek double barrier. Issa, il-gas cloud. Daw il-vapuri għandhom sistemi ta' sikurezza il-fuq minn kollox.